Ministru, Segretarju Parlamentari Uffiċjali tal-Laqda Kaċċaturi San Uberto, Dr. Natalino Fenek u l-kull min qiegħed hawnhekk nsellmilkom il-koll. Jiena inħossni kburija dan il-proġett u verament apprezzajt li għattuli fuq il-patronaġġ u tajtulkom minn qalbi. Għaliex dan huwa proġett innovattiv. U kif qal Dr. Fenek, dan huwa proġett ukoll li se jagħti viżibilità ġdida u importanti lill-kaċċaturi. Li dawn mhumiex in-nies li jqirdu kull ma jaraw li għandu l-ġwienaħ. Imma dawn huma wkoll in-nies li qed jagħmlu ħelithom biex il-kumplament tas-soċjetà tkompli tgawdi u mhux is-soċjetà tagħna biss, imma wieħed jista' jgħid li ir-reġjun tagħna jibqgħu igawdi l-asafar naturali bl-aktar mod sabiħ, ħajjin, imma wkoll fil-proċess jedukaw. Ġifieri mhux qed tagħmlu biss xi ħaġa likom għan-nies tal-lum, imma wkoll fil-proċess qed tedukaw għaliex mhux biss għax qed tagħmlu daw is-serje ta' laqgħat edukattivi, imma wkoll għaliex qed tinvolvu anke l-iskejjel fejn intkom qed intqedu dawn il-bejtiet. Ħafna tfal tagħna llum la jafu x'inhu razzett, la jafu x'inhi moża, la jafu x'inhi baqra u laqqas jafu x'inhu għasfur. Ħafna mit-tfal tagħna neqsin minn dak li jien kelli x-xorti meta kont żgħira nara ħanajtek fl-istat naturali tiegħu u mhux l-ewwel darba ġifieri niftakarhom tgħaddi xi merħla mos minn quddiem l-adba tad-dar. Naturalment mhux qed nittama li se nerġgħu nibdew naraw il-mos għaddejjin minn ġat toroq tagħna, imma għandna bżonn li jkollna inizjattivi innovattivi bħal dawn fejn aħna nkunu nistgħu inkattru, nikkonservaw dak li huwa parti mill-wirt naturali tagħna. Li aħna nagħmlu ħilitna biex insaħħu l-biodiversità tagħna, biex aħna nassiguraw l-ekosistemi tagħna li jkunu sostenibbli. U allura u naturalment l-ambjent tagħna bl-aktar mod ġenerali. Jiena inħoss tassew sodisfazzjon għal dan il-proġett u nawgura li tkomplu tkunu innovattivi biex tresqu l-qudiem dawn l-idejat u inizjattivi tagħkom biex inkomplu noħolqu sitwazzjonijiet fejn tassew nkunu qed inħarsu lejn is-sostenibilità l-ewwel qabel kollox, imma wkoll fil-proċess it-tfal tagħna jkollhom l-opportunità li jgawdu dak li aħna meta konna żgħar kien mill-iktar naturali u kważi kważi meħud for granted u llum nistgħu nafu x'qed jitilfu t-tfal tagħna għaliex niftakru wkoll dawk iż-żminijiet. Imma wkoll hija inizjattiva li jogħġbitni ħafna għaliex se ġġib qatta volontiera flimkien. U l-volunteering huwa importanti ħafna. Għax il-volunteering jagħti l-persuna sens mill-iktar qawwi ċiviku fiha biex tkun anka ċittadin, biex ikun il-persuna tkun ċittadin attiva. U jiena allura rrid nifirħilkom ukoll għal dan, għaliex il-proġett jinvolvi numru ta' nies sostanzjali mill-laqda u naħseb anka lilin mill-laqda biex jagħmlu xogħol ta' volontarjat ħalli nassiguraw li dawn il-bejtiet jibqgħu kif għandhom ikunu u naturalment wieħed ikun jista' jassigura li l-proġett ikun qed isir. Imma fl-aħħar mill-aħħar ukoll irid insemmi l-fatt li b'dan il-proġett qegħdin ukoll ningħaqdu mal-pjattaforma internazzjonali. L-impenn internazzjonali li għandu pajjiżna mal-kumplament tal-pajjiżi l-oħra kollha fid-dinja meta fl-2015 ikkommettejna u iffirmajna għall-Aġenda tal-Ġnus Magħquda 2030. U l-17 il-mira ta' żvilupp sostenibbli. Mira 15, SDG 15, titkellem propju fuq dax-xogħol li jintkom qed tagħmlu biex nilqu dan it-tip ta' oġġettiv. U allura naħseb li laqda Kaċċaturi San Uberto illum ukoll mhux biss qed jagħtu xi ħaġa pożittiva, inizjattiva mill-aqwa biex inkabru s-sostenibilità tagħna, imma wkoll qed ninaqdu mal-kumplament tad-dinja jew rader qegħdin naqdu parti
mill-impenn li bħala pajjiż tħallna liħu wkoll bħal ħaddieħor fl-2015 biex il-mira numru 15 SDG 15 ukoll f'pajjiżna tkun qed titwettaq. Nirringrazzjakom u nifirħilkom.